Min ftit wara d-9 ta' filgħodu fi Pjazza San George bdew jinġabru l-ewwel gruppi ta' nies. Għal-bidu ma derux ħafna membri tal-pubbliku iżda aktar ma għadda l-ħin, aktar bdew jinġabru n-nies li sfidaw il-kessa ta' filgħodu. Bdiet tinħassu wkoll il-preżenza qawwija tal-pulizija fejn il-membri tal-korp bdew jagħmlu xogħolhom biex jikkontrollaw il-pubbliku preżenti. Ma li sar magħruf li Franco De Bono kien astjena l-aħbar ġriet fost il-folla li mbagħad bdiet tistenna lill membri parlamentari ħerġin biex tirreaġixxi għal dak li kien għadu kemm ġara. Ftit wara d-deputati li għaxu kollox minn ġewwa l-Parlament ħarġu għad-derarari tal-folla kbira quddiem il-Parlament. Il-folla kienet imħalta, iżda l-aktar storpjużi kienu il-Partitari Nazzjonalisti li laqgħu lid-deputati tagħhom b'ċabċib u għajjat. Sepp li dal-vot solva l-problemi tal-Prim Ministru? Solva l-problemi dal-vot? Solvi għam il-problemi? Taħseb li Prim Ministru aċċerta ruħu bil-maġġoranza b'dal-vot? Xinħareġ Franco De Bono ħafna mill-istess partitari bdew jgħidu kliem ta' kuraġġ għal backbencher nazzjonalista li bl-astensjoni tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Iddominatu koll l-ostilità tal-partitari nazzjonalisti fil-konfront tal-membri tal-oppożizzjoni, speċjalment għal kap tal-oppożizzjoni Joseph Muscat. L-isterizmu tal-partitari nazzjonalisti kompla jeskala meta mill-Parlament ħareġ il-Prim Ministru Lorenz Gonzi li kien akkumpanjat mill-Ministru Austin Gatt.